U aħna rridu li toqgħodu attenti u tfittxu ma tagħmlux ħsejjes bla bżonn biex intom tifhmu aktar kax ftit li nqala dan l-aħħar. Ħrafa li għandha tinfuqakom bid-daħ nittamaw. Ħarsu lejn dan ix-xenarju. Din hija Firenze, darbohra tkun Ruma, Pisa, eċetera, eċetera. Dan il-bit, dan li jibnu likom huwa d-dar tal-avukat Nietzsche li tal-lem jaqra mhux ħażin li kitbit tal-filosofu Boezio. Għalli għal ċuċ kien u ċuċ baqa. Issa, din it-triq hekk tal-kantoniera hija trita l-imħabba. U min jaqa' fiha ma jqum qatt. Mbagħad il-qudiem se tkunu tistgħu tidlu tagħmel il-bistja u se tiltaqgħu ma' Patri Timotju. Aj maħel, li għall-qamjaw il-knisja dejjem ikun fil-ħin. Jekk ma tilħux titilqu minha. Qabel il-waqt. Imbagħad għandna l-missagġu kallimakom. Dan ma semmilux minn Pariġi u jgħix hawnhekk f'din id-dar. Dan marru fl sħabu twajbin kollha li għandu laqtit ta' virtu u jżomm preġu kbir. L-unur tal-ġentilezza. Waħda żagħżugħa li hija kienet mawħuba ħafna minnu, iżda sfat imqarqa għalhekk. Ġara dak li qed taħsbu intkom u aħna kieku nixtuqukom li intkom titqarqu bħala wkoll. Il-ħrafa Mandragola jisimha. Il-qudiem tkunu tafu tisservi bil-kelma. Imma mhux għalissa. tkunu tistgħu tifhmuha hekk kif taraw wara Il-kittib mhuwiex wieħed ta' fama kbira, tant li jekk ma titkux hu iktar gost. U jispiċċa ħalsilkom ta' tzambil. Mela, għandna. Maħbub miżerabbli. Avukat ftit nieqes minn hawn. Patri ta' ftit dejn. Parassita jilħaqlu ħafna. Li flimkien jagħmlu minn dan il-jum l-aqwa modija ta' żmien tagħkom. Issa, jekk din il-ġranet tidher bla siwi, Ġejja minn kittib li jixtieq jidher għaref. u li qed jagħmel minn kollox dak sibijiet Biex jaqattaħinu fil-qas dwejja. Frulu ta' dax, ma għax fejn jaqbad idawwal wiċċu ktar, meta tqisu li bkitba bħal di biss għamel ftit isem. La darba bkitbi toħraq aktar serji li ħametu qasar fil. imma ngħaddu għall-kastana qabel ma jibda aktar żmien. Sinjuri nżommu frasna li ma jingħadx xi kliem. Bla bżonn u banali. Jew jaqbex jiżomm li ma jafx hekk għadu x'ħaj. Siru. Kallima ħareġ u miegħu siru jinqaddej fil is-sutja. Noqgħdu attenti mela. U għalissa titlu flet argumenti ieħor li f'dan. Siru, titlaqx issa. Għajdi, zinju, ċandek so. Naħseb li anke inti bqajt miblu kif jiena qbadtu tlaqt ħesrem minn Pariġi. U għadni mibdu sissa li kważi l-ek xara unek intu għadek ma għamil ċajn. Qed tajt sew. Jekk ma tlekx qabel dak li se ngħidlek, mhux għax ma ftajtekx ta', imma nemmen ċertu affarijiet aħjar ma titkellem xejn dwarhom jekk tiżommhom mistura sakemm ma tkunx imġiel tgħidhom. U propju għalhekk għax naħseb se nġib bżonnok irrid ngħidlek kollox. Għaddej dejjem lest li għamel dak li jgħidu sidu għat mandu għat jiġri wara passir. U jekk ifettilu għax minn rajli li jgħidu xi ħaġa, irid iservi b'fedeltà u jiena dejjem hekk għamilt u hekk se nibqa' nagħmel. Naf siru li dejjem kont għaddej tajjeb fidi. Naħseb li għattilek kemm il-darba imma ma tagħmilx każ li terġa' tisma'ha darb'oħra. Inti meta kellek 10 snin mingħajr missier u mingħajrhom ġejt f'dak fidejna li ma tiegħek u teħid ġewwa Pariġi fejn hekk inti bqajt tgħix għal 10 snin. Għal 20 sena sħaħ imma mbagħad wara 10 snin kienu mfaqqaw il-gwerer minħabba il-bluwa tar-Re Karlu u nqardet il-provinċja ta' Napoli u inti bqajt tgħix hemmhekk dik l-istess qatt. Sewet ngħid sinjur. Kollox eżattet. Hemmhekk sibt li stajt tgħix moħħi aktar mistrieħ minn hawn. Hawn kelli biħġiedi kollu minn barra d-dar. U żgur u bqajt tgħix hemmhekk għal 20 sena sħaħ. Ġiri konna ngħidu, Żgur m'għandix dubju. Kelli qassam ħini kollu, biċċa l-istudju, biċċa għall-pjaċiri u biċċa l-affarijiet oħra. U kelli mbagħad f'kull waħda minn dawn biex waħda ma tellifniex mit-triq tal-oħra. U propju għalhekk kif taf int, għex tħajjar twid. Ngħid kulħadd u nagħmel ħilti biex ma weġġa' l-ħadd. U għalhekk kont maħbub ma' kulħadd. Man-negozjanti, mal-barranin, mal-kbarat, mal-fqar, mas-sinjuri. U għad-nisa. Iva, għaliex le, man-nisa wkoll. Il-mara hija kreatura importanti u mill-isba fil-ħajja tal-raġel. Anzi, nazzarda ngħid li kważi raġel laqqas biss jista' jgħix mingħajr il-mara. Żgur li ma tgħix mingħajrha, sinjur. Il-mara hija mżejna b'ħafna doni sbieħ. U jaf isibhom lajk doni kollha bibżar. Li xorti daħqet li mhux ftit u kelli żmien tajjeb u sabiħ. Tant li ġie joqgħod Pariġi ċertu wieħed Camillo Calfrucci. Issa qed nifhem x'inhu staram tiegħek, sinjur. Dan bħal Fiorentini oħra kienu ta' spiss ikunu għandi. U fas l-argumenti li kienu jinqalgħu darba minnhom inqalgħu wieħed li kolli nistqar li kien jaħraq mhux ħażin. Dwar fejn l-aktar li hemm nisa sbieħ, jekk mhux Pariġi, fi Franza, jew kellha fl-Italja. Fiorentini ieħor li kien preżenti fostna sam mill-Parti Franċiża u Camillo sam Italjan. Insomma wara ħafna battibekki bejn żewġ naħat, Camillo qal
kemm xejn urtat, li jekk in-nisa Taljani huma kollha mostri, hemm waħda li tiġi minnu li tiġbrilhom unurhom kollu. Qed nifhem x'inhu għal tiegħek, Sinjur inti. Semma waħda ċertu Donna Lucrezia, il-mara ta' Nietzsche Calfucci, u tant faħħara għal żbuħita u għall-imġiba tagħha, il-mod kif titkellem, kif tħares, li ħallini bla nifs, miblu, emozjonati, Għaf kompli fik ċet it-tama li tara sewa. Sewet ngħid, Sinjur. Tant kibret ix-xewqa tiegħi li ħalejlek laqqas bdejt għad naħseb jekk ixtar gwerra jew paċi fl-Italja, erħejt kollox ġejt hawnhekk biex infittixa. U mal-maħta innutajt li l-fama ta' Donna Lucrezia kienet ferm iżgħar mill-verità. U tant kibret ix-xewqa tiegħi li nkun magħha ħalejlek laqqas kont nafeħra tirasi. Tidher tibżax, biħasseb ikwenti dan kollu meta konna f'Pariġi. Għazgur li kont inti Pariġi, missaqqas naf jiex naqbad ngħid. Għalli, mhux għattelik da kollu biex tagħti Parir, sempliċement nisboga. Miegħi? U lex miegħek lilek qed ngħidlek biex inti tkun lest għalli jkun bżonn l-ilma tiegħek, tkun lest li tgħinni. Jiena dejjem nes biex ngħidlek, Sinjuri ma intix tam għandek. Xejn jew ftit. L-ewwel nett natura ta' dil-mara li terkaqni minn ġewwa, għax biex waħda li tottal dak li għandi f'moħħijien, hi mara onesta u nieqsa kollox minn kursib ta' mħabba. Għandha żewġa sinjuruni ħallija tagħmel li trid bih u għalkemm mhux sażoq tal-blat mhuwiex xi tas kemm jidher lanqas. M'hemmx xi ġirien jew qraba li tajt forsi nistgħu nkellmu biex jieħduha f'xi festini u okkażjoni fejn ikun hemm iż-żgħażagħ ta' spiss. M'hemm l-ebda ħaddiem li jitli għad-daranda biex jaħdmilha u ma jeżisti l-ebda għaddej li ma jibżax minnha. Ma jidirx li hemm lok ta' tixħim, imma intix se tagħmel. Ma tantx hemm x'tagħmel biss. Imma ma jeżisti xejn daqstant id-disprat li traħħallilek x'imqal xaqta ta'. U jekk dritta ma tkun ukoll dajfa vanituża, allura xewqa u vrana ta' bniedem biex wettaq biċċa xogħol jibsaq jamuh u ma jarax kif jista' jfalli. M'intix jħeġġek li tagħti ta' Żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa is-sempliċità ta' żewġa Nietzsche, jekk hemm avukat huwa l-iktar persuna bela u sempliċi li jeżistu ġo Firenze. U t-tieni, ix-xewqa tagħhom li kollhom it-tfal. Dawn ilhom 6 snin miż-żewġin huma sinjuruni kbar, imma m'għandhomx tfal u għandhom xewqa għall-mewt li jkollhom it-tfal. U hemm it-tielet ħaġa wkoll. Meta kienet iżgħar omma ma kienitx ma naqaddisa. Kienet tiġri? Xi ftit. Ah? Tanti sinjura li ma nafx kif naqbad nitlilha. Imma inti x'għamilt? Għamil xi ħaġa kieku. Imma sajra ħafna. Iva ma sissa x'għamilt? Mela, inti tafu l-Ligurio l-ġiliġi kolana. Mela jgħid se jisolħu. Għamil żmien kien iħatta. Iqaħħa? U lex iħatta? Issa tant mejjed bil-ġumli u titalla biex xaqla biċċaħob xiekol. Peress li għandu karattru dħuli, għamel bil-Paniċa u l-avukat ta' spiss jistinnu għandu għalliker u Ligurio għax biċċujtih, mux l-ewwel darba li jitorbu jisirfu xi flus. Ovvjament qatt jomlu lura. Issa jiena għamilt bib ma' Ligurio għad l-istorja ta' mħabba tagħna u wedi l-ħajjejni bruħu b'ġismu. Ma sinjuru għat t-tinta xaħafna li jista' l-għatu bike u li l-bħal dana jista' jqarraq bika fi kol minn kull kienu jkukulatu bat Ligurio. Oj, ma jibnida minn kull jum bħal da. Ma mux mejta. Madra kollu inta għandek għaxtendek, jek tafda xi ħaġa xi ħadd, dan għandek sew. Jiena wettu li jekk jirnexxilu jaqdini, nagħtik kemm xi flus tajba. U jekk le, nofri l-wikla, x'wara kollox ndejjaq li kol waħed id-dar. Imma hux wedek. U wedni li ħajipperswadi lil Nietzsche biex Mejju li ġej jieħu lil martu fil-banjijiet minerali. U dan xi jfisser għal? Xi fisser dan għalija? Kemm iċċuċajda ħal istrutur, ma nispjegalek ma fimniex. U dan ma jmikrofna. Ara, ħafna. Mela, Donna Lucrezia murem biex tarġa tħossa titwilet mill-ġdid. Għax in-nies għalhekk imurrem biex ħossuhom aħjar. Jiena immurem nieħu gost kemm nista', nuri minn jien u qabel nitla inħalli biċċa mill-kobor tiegħi wara nisir nitla ta' ta' żewġa. Mbagħad fejna fiera ħaġa ġibora u żmien imexxina hu. Issa fimtek x'qed tipprova tgħid, Sinjur. Ligurio qabel telaq minn għandi dalodu wiedni li ħajkellem il-Nietzsche dwar il-ħaġa u mbagħad ikellimni. Semmi x-xitan u jidirlek, emmarom ġejji, it-tnejn flimkien. Jħu nistaħħu għara, ħanisma xumma jgħaldu għalli jestu u nkellem il-Ligurio minnu fih. Int fur id-dar, għarax fadallek tamel xogħol u jekk bżonn naqnajatlek. Ħalli fidejja, Sinjur, għara nisejjer issa.
Naħseb li l-pariri li tajtli huma tajbin u tkellem dwarhom mal-mara tiegħi il-bieraħ fil-għaxija. Qaltli li għandha tini tweġiba llum. Imma Gloria żibġa kbira ngħidlek is-sewwa ma tantx għandha ħajra mmur il-banħijiet. Għaliex? Għax malaj nispiċċa ħażin u nisplodi u dilli noqgħod inġor il-mara u l-qaddejja u l-bagalijiet illi li ma tawġobni xejn. U l-bieraħ kellem ma' ħafna tobba. Wieħed qalli biex imur San Filippo, ieħor qalli biex imur Porretta, ieħor qalli biex imur f'Berġa għal Kura. U ngħidlek is-sewwa dawn it-tobba tal-mediċina ma jafu xejn. Mela allura tagħmel dak li għatlek kien qabel, alla volja inti ma tantx tħobb tiċċalaq bis minn Firenze. Għandek żbar. Meta kont iżgħar kont nivvjaġġa ħafna. Il-fiera ta' Prato meta kienu għadhom jagħmluha qatt ma tlifta. U ma jeżistix kastell fil-viċin li ma żortux. U għandek tkun taf li jiena wasalt saħansitra sa Livorno u Pisa. Sa tgħidli issa. Ma ta' kont inqaret meta kont żgħar. Xiftik jew. Mela allura rajt anke l-korrukola ta' Pisa. Gloria żibġa kbira, naħseb qed tgħid għall-verrukola. Il-verrukola dik għax kultant fil-sini laqas idur limit. Mela il-baħar ta' Livorno rajtu wkoll. Ma tafx li rajtu? Kemm hu l-bar mill-Arno? Ħafna ikbar l-Arno xmara. U l-baħar xerba darbiet, 5 darbiet, għajkolli ngħid 7 darbiet akbar mill-Arno. U ma tarax li f'ilma dejjem ilma. Ilma u kull fejn jara għajnejk ilma. Daħsebtu. U ma tara niskanta kif inti li vjaġġajt tant, qed issiba diffiċli li tmurtaw f'banju pubbliku. U inta għadek kollek ommok fi sninek, ma taf xejn. Għadna qed intomu. X'inhu xejn? Għatlek xejn, għatlek naħseb illi m'għandix punt diffiċli għalik, illi tiċċaqla minn għodmu. U inti għalik li tqalleb id-dar kollha ta' taħt fuq biex iġġarranija xi ħaġa faċli. Imbagħad minn naħa l-oħra kieku taf kemm nixtieq li jkolli tfal. Lestu nagħmel minn kollox biex naqta' xerti. Iva tkellem niftit ma' ninjifem u għara jafux fejn qiegħed dan il-banju u għara jtuk xparej jekk għandi x'immut. U sa dan it-tat jien nitkellem mal-mara tiegħi u nerġgħu niltaqgħu. Naħseb li titkellem sew, għandek raġun. Biex naqta' xew lest li nagħmel minn kollox. Ma nista' nimmaġina, però dik ma taġ ix-xewqa tiegħek taħħa żgur demek li ma tilħaqx tinbara. Men fommok Alla. Ma kieku xi rajt rakel baħnan u ċoċ daqsda. Kemm jidu xorti, imma x'jiswew il-flus? Baħnan kien u iktar sab. Korsux kif il-ħajja, sinjur, mara sabiħa. Onesta. Għalija l-ulija Tista' dir. tinħars lejha. Figura li tħajja. Naturalment li l-libġu, xid-drabjat tal-nisa. Ġeneralment dak li jgħidu. U esperta biex tmexxi raġel. Min imnieħlu. Xi drabi anke minn ximkien ieħor. U tajba biex tmexxi saltna. Jidir li niftitu ma dawk id-drabi li ju minnu l-qaw dwar iż-żwieġ li għad għalla joħloq il-bnedmi immu ma jsibu seħbitom għax spiss tara raġel kwalifikat marbut ma' bima Jew bil-maqlub. tara mara prudenti u sabiħa id-duru taqat ma' baħnan u iċnu. Ma minn dan il-ġen ta' Nietzsche xi ħaġa tajba joħroġ żgur tanti li nemmen li kallimakom għandu għalfejn jittar. Tista' tispjega għaliex qed tfittex. Lilek, kont qed nistenni tispiċċa mal-avukat biex tiġi nkellek, allura x'aħbar jitkellem x'għamilta? Aħbarijiet tajba għaliex huwa eżattament it-tip ta' raġel illi timmaġina li jkun ta' nofsqan u taħt il-prudenza imma ma jiċċaqlaqx wisq malaj differenza. Imma jiena kellimtu u konvinċini li għamel dak kollu li hemm bżonn. Biss! Ma nafx kemm dej biċċa tiswalina. Għaliex? Għaliex ma tafx inti tal-banjiet ikun hemm kull tip ta' nies u jista' jkun hemm min bħalek toġbu donna Lucrezia. U forsi dan ikun sinjur aktar minnek, ikollu grazzja aktar minnek, ikun gustus aktar minnek, u jkollu xi wieħed akbar minn tiegħek. Għall-informazzjoni tiegħek Kien aktar minnek għal jista' jkun. Imma ma tafx inti, sitwazzjoni hekk ma tkun ħadd bantikata għal xejn għaliex taf inti forsi titfajniha fuq xi ħadd ieħor. Qed tirrenissa. Fimtek, u sarraħ boħok l-aħħar ħaġa semmejt jien minix nieqes minnha. Fuq l-affarijiet l-oħra jista' jkun għandek raġun. Imma x'naqbad nagħmel? X'deċiżjoni se nieħu? Fejn se mmur minn hawn? Nagħmel xi ħaġa kbira, perikoluża, ta' ħsara, ħażina. Oħra l-mut milli ngħixek. Jekk ikun nista' norqod bil-lejl jew nitkellem, jekk ikun nista' niekol jew nagħmel xi ħaġa li qas ikolli sabar nistenna, ma allura għalija m'hemmx rimedju. Ma naħsibx. Grazzi ħej.
jekk għandi immut bla tama, ħammu ċorta waħda l-lura, jekk għandi immut ma niddejja xejn nagħmel xi ħaġa ħażina, bestjali u bla ġieħ. Dan qed tkun huwa possibbli ma titkellimx hekk. Rażżan ftit tqanqil ta' ruħek, ta' ġismek. Tasħun aktar minn kellha fin-namra. Biex irrażżan ruħi jekk tiġru tklib bħal dawn taf tajjeb inti. Hemm bżonn nikkonvinċuhom imorru fil-banjiet, inkella insibu soluzzjoni oħra li tagħtini d-dara. Jekk ma tkunx vera laqas tkun falsa ma lili, nittaf li ftit bibja li għandek, tifhem? Ħadd għandek raġun sew qed tgħid il-fatina fuq hekk lestilni ngħinek. Grazzi, nemnek. Għavoli intannek ħabtat nejek fil-nisek? Mandana kollu jek t-prova tameli xaħġa u ninduna namel minn kollox biex t-neġib tijaj u inti t-flus u tad-dar tijaj u taħtullu jwetek biex kun taf. Serraħ moħħok u taf bis-sew il-lina lestilni ngħinek, anzi tant lestilni ngħinek, illi lestilni demmi jitħallaq ma tijak. Issa, isma' l-avukat staqsini jek nafx il-prexmu li jista' jgħin lilu u lil-martu jazdu li ma babju l-aħjar li jmorru fih. Is-silbi importanti li tagħmel biss dak li ngħidlek jien. Kollu s-rispondu Għalla, poġġi bene, ħalli tikkalma fil-assos. Da, ismani, mela, importanti ħafna li meta titkellem ma' l-avukat tajdu li inti studjajt il-mediċina sessuali parlanti u li hemmhekk sibt ħafna esperjenzi. Issa importanti tkun li meta tkellmu xi kultant tgħaddilu xi kelma bil-Latin biex aktar timpressjona. L-aħwa xi reali. Wella kif satina? Nista' ma tajniex, bennet ġejna naħdu li ma bannu rridu nebatuh fih. U apparti hekk tgħinna wkoll fi pjani ieħor illi għandi jien li huwa iqsar aktar possibbli u aħjar mill-bannijiet. Pjani, x'ċetta, Jekk tabda fija ngħidlek x'inhu dan il-pjan saqada f'dan il-ħin u bejn il-qosor ta' żmien, bejn il-ħaġa fiha nnifisha, l-avukat ma jkollux ċans ħabtilna l-pjan li għandu. Taf xejn li inti tajt li tama ġdida b'lejn b'kuraġġ qed irrosni ħaddir bil-fer. ħajdu lin-nisa korjużi. Ngħidlek ma tajkun il-baqt. Ara aħjar ħaġa li issa tkun id-dar, jiena bħal avukat u meta niġu għandek tagħmel u tajt biss dak li ngħidlek jien. Fimtni? Ivi no hekk nagħmlu taf xejn li inti tajt li tama ġdida għandek ħeġġa kbira. Nispera biss li ma jarawniex kollox issa, imħabba vera sabiħa dawk li Da mhux masochisti, imma kollu kemmu. Fejn iġġibek l-imħabba? Jew is-saħħa insomma. Ara veru mara għandha d-don u s-seħer li ġeneratu. Jiena Ligurio! X'itri? Tista' titri biex inkellmek? Dak li se tgħid l-importanti. Importanti ħafna. Kollu sew stenni. Saħħi dejk Ligurio, ħawwatu għaffeċ! Insomma, inti tinqala dal-affarijiet aktar waħda qed tkun taf illi jkun hemm xi ħaġa żgħira tal-flus involuta imma dan ir-raġel tantu ċuċ li jibla kollox das mazzun! Tajjeb, Ligurio, x'inqala? Aħbarijiet tajba għandna! Tajjeb, għajdli. Jidher illi Alla batitna dan ir-raġel eżattament kif irriduh aħna. Dan beda l-karriera tiegħu f'Pariġi u tiskanda xejn ma bedijiex Firenze. Issa x'inhu l-intrigu? L-ewwel nett dan huwa, Sinjuru. It-tieni ħaġa dan għandu bżonn jitlaq lura malajr kemm jista' lejn Pariġi. Tajjeb, m'hemmx tagħmel, imma rridu nqogħdu attenti li ma jdaħħalniex f'xi gazima jaqbadu jitlaqgħu ħalejn is-safar. La, serraħ moħħok jiena naf li inti forsi qed tibża toħodha din il-kura, imma serraħ moħħok illi ġara darba toħodha u se jibqa' miegħek sal-aħħar. Dimmek li ma tibqax taħta. Glorja sibġa kbira, lilek nemnek u nafdak u nassigurak illi kif inkellmu jien mill-ewwel ninduna kemm jifhem fil-kura u kemm hu bniedem tal-mistier. Sa minuta, jiena naf lilek. U naf lilu, issa tajlek se neħdu għandu biex inti tistaqsih u jekk taħseb illi forsi ma jikkonvinċikx, għax forsi ma jafx jitkellem, jew għax forsi mhuwiex bravu, allura ma tajt illi jiena m'għandix raġel. Le, nemnek u nafdak, tlaqna fejn joqgħod il-bord. Biċin ma ċitatija. Hawnhekk joqgħod ma konx naf jien. Melox jinqtaw dan. Mela bix-xorti, imxi, marħabba tul. Ligurio! X'għandek bżonn? Kallima hawn qiegħed? Iva, għandna jabdu. Isma', għaliex ma sejjaħtu
it-tabib kallima. Oh, ta' tiskas, ta' ma jbaħtix bil-nejn. Dejċek, l-affarijiet iridu jkunu bid-diġenza u sejru f'xi post, u ma jgħodġbux imbagħad biċċatija. Min iridni? Bona dies, Domine Magister. Et vobis bona, Domine Dottor. Tajja bdejna l-ura x'jidirlek. Zimġa kbira tal-ħagġa biex tagħmel dan jidher tassew bravu. Ħara saraħ hija ħaġa illi titkellmu b'lingwa li nifhimha x'inkella ma nkun nista' nifhem xejn. Allura, fiex nista' naqdikom? Laqqas naf kif se naqbad nibda. L-importanti li tibda. Tajjeb mela, għaxara, jien bħal-duni qed niġri wara żewġ affarijiet illi l-oħrajn warbuhom ma jaħarbu minnu. L-ingwel tiegħi illi jiena m'għandix tfal. U naturalment bħal kull raġel jew għal-miżewweġ nixtieq li jkolli. U biex nidħol f'dan is-sara. U naqta xewti, ġejt niskomoda lilek. Ja ħasra min jisimak sur avukat tiskomoda lili, jiena għalek studjajt fuq da suġġett Pariġi propju biex nejn nies bħalek. Grazzi ta' kollox, jekk ikollok bżonn il-professjoni tiegħi jiena naqtik meħnaħ qalbi. Nirranġaru. Mela ejja niġu adrem nostra. Taf tajdli li ma banju u tajja bħal-mara tiegħi biex din toħroġ tqila sa fejna fil-Ligurju għallek kollu. Irrida Ligurju tarraf li xi ħaġa, ma qabel niġu għal dan jekk tikun nafu il-problema minn fejn ġejja għaliex martek hija sterili. Jista' jkun hemm diversi raġunijiet nam kawża sterilità tis-sud. Għawt il-seminin, għawt il-matriċe, għawt il-strumenti, seminari. Ta' sejħodna seminarju. Ori, zibġa kbira, deba laqtar ta' biħaref li għad nista' nitaqamija. Imbagħad jista' jkun ukoll il-problema ġejja minn naħa tiegħek minħabba l-impotenza. Ma' minn qatt il-musmar fuq rasu. Jekk kienu hekk il-dispjaċini imma ma nista' nsiblek l-ebda rimedju. Impotenti jien u ddaħħaqniex dottore, trejt biżejjed ngħidlek li minn tista' ssib raġel b'saħħtu u wiebes ħadi daqsik ġoferenza. Jekk issar inġellew sbieħ. Allura jekk dik hija il-ħaġa minn allura rimedju siblek żgur saraħ rasek. Sew, ja għasra, għax ma nix noqgħod niskomoda ruħi nitlaq minn hawn, anke l-mara tiegħi ġiba kbira biex titlaq minn Ferenza, allura taħseb m'hemmx rimedju ieħor minn barra l-banijiet. Ara, xej kont titkellem ma' Kadima u spjegani li diġà għandu rispett kbir lejk li għandu bżonn huwa xi ftit kuraġġ. Ara, inti ma kontx għaqli li kellek xi taħlita li permezz tagħha kapaċi ittaqqa l-mara. Taħlita, iva, ma kux nitkellem dwar dawn l-affarijiet ma nisti ma nafhomx, taf ma rgħobx asbur ix-tabib ta' kaf li Dubitax minni, jien għandi fiduċja għamja fil-kwalitajiet professjonali tiegħek ma nasalx biex ma nemnikx u ma nagħmilx dak li tixtieqni nagħmel. Tajjeb, però allura jgħidili li qegħdin naqblu le? Nassumi li biex tibda jkollhom bżonn xi ftit tal-pipi, mhux hekk? Pipi, dik hija l-ewwel ħaġa li għandna bżonn ma nistgħux ngħaddu mingħajr il-pipi. Jekk ħaġa żgħira issa mmur nagħmel stejt u nġibu. X'tagħmel? Mhux pipi qal. Mhux tal-mara. Mela tal-mara. Ara ħajna dikom xamma ħalli ma nħabbux mela l-aħjar ħaġa li ninformaw il-siro biex imur mal-avukat u ntieħi t-taħlita. Jiena inti naħseb li nistgħu nibqgħu hawn, le? Iva, hekk ħarabek l-aħjar ħaġa tutun minuta. Siro! Għajdi, sinjur. Għandek bżonn. Ismani, mur ma meserniċ ħajtik ftit ħajtik xi ħaġa lija. Imbagħad erġa' ejja lura miegħu meserniċa. Jekk kont trid arġa' ejja lura sa dan tant aħna naħsbulek għal xi ħaġa tinkwetax. U jiena u Ligurju deħlin ġewwa dari nippreparaw kollox. Sorry, għazib ġabbina, ġifieri jekk irrid. Niġi lura mill-ewwel fejn kandi tagħma bla qiegħx. Tajjeb. Asmarawi. Li ma'allem tiegħek jisfoqlu kull ġieħ. Aktar milli tista' taħseb, sinjur. Għal dan ir-reta Franza messu jieħu ħsiebu u japprezzaw. Jek naħseb ukoll. U għal dik ir-raġuni messu jibqa' jgħix Franza għal Bohem. Jek naħseb. U mela sew jagħmel għax fid-dinja ma ħadd ħlief min jippretendi li ħadd m'għandu japprezza l-ebda virtu u ħadd ma jagħti kasu li kieku kellu jiġi jgħixaw. Jien nifhem u napprezza għax biex tallimt erba' kelmiet legali kont lajt ma għajja minn eċċen. Taqra minn dukat, senaj. Mid-dukat, ħafna inqas ħallejn it-trejt minn bħali ma jaħdimx mal-gvern ġo din il-belt laqqas ikollu biex ħallas. Imqarket biex joqgħod jiġri jimbaħ waraj. Aħna l-avukati tajbin biss għal-mortwarju għal xi tieġ jew biex noqogħdu nitlajjaw fuq xi bank il-qorti naħlu iż-żmien. Jien m'għandi bżonn ħadd.
U ma jimportanix hekk kemm minnu għar minni. Ma marrux inqabad ngħidlek għax ikolli nagħti xi naqra taxxa jew titla' li xi felula ħoxna fuq il-warrani u toqgħod tinkwetani. Kien taf qabel sinjuri b'qasdur li ħadd ma jkun jaf xejn. Stenni naqra, ħanidħol sad-dar inġib xi ħaġa u mbagħad inkompli miegħek. Inkwitax hawnhekk sa nibqa' nistenni kap. Jekk l-avukati kollha magħmulin bla doġġ bħal dan, ibqa' żgur li nispiċċaw niġġennu l-kol kemm aħna. Kieku taf kemm qed tgħid sewwa. Għax natta rasi, dak il-minaw tal-Ligurju u dak li mqareb ta' Sidi qegħdin jippruvaw idaħlu f'xi biċċa wied biex iwaqqaf fil-misħija. U iżattajt iktar sewwa? Imma jiena insomma li jagħmlu li jridu fuq kollox, laqwa li ma jkunx fl-inkwiet. Għax hekk jidħlu fl-inkwiet ibqa' żgur illi l-padrun tiegħi nispiċċaw, nitilfu kollox. Wara kollox ma nafx hekk qed idur fil-gargawli ta' moħħhom biex iwasslu dan il-qerq li qegħdin jagħmlu. Jien naħseb li issa tajt l-aktar sewwa. X'nagħmel? Kont se ngħidlek x'nagħmel. Ja ħasra Lukrezja, isma' minni, ftejt bibi għandi bżonn. La ftit u lanqas ħafna. Ja ħasra Lukrezja, sejjer nexxielna naqtaw xewqitna. U jekk ma titlaqx le, jien mhux xewqtek naqtalek, imma naqtalek dak li għandek biksaj. Armi, taf kemm jiena nistennew dan il-waqt, irnexxieli niltaqa' ma' tabib li jispeċjalizza fuq dan il-mestier. Mhux garanzija għandek. Dan it-tabib irnexxielu joħroġ diversi nisa tqal fil-metodi tiegħu u sejjer ngħidlek li dan l-aqwa tabib li jeżisti ġo Pariġi u bħalissa qiegħed hawn ġo Firenze. Għax tibla kollox imdejjem daħkan bla ħeġġa ta' xejn, bla biża għalfejn jidrar u fluġir kemm issir seraħan. Dan l-avukat aħjar jara tabib, jafdal kulħadd ta' xi qisu ħabib, ifissa bl-ikra miskin dan nibla li kollu tfal. Immissa trid tagħmel dak li nixtieq jien. Kieku kont naf li ma kien se jkolli tfal, kont niżżewweġ bidwija. Ħasiru, żomm fidejk. Kieku taf x'battika ta' tarni dik li għata mara li għandi għabela li biex għamlet li naqra bidejt dak il-vażett. Ma nistax ngħid li ma tixtieqx li jkollha tfal, għax kif kolli ngħid tixtieqhom daqsi jew aktar minni. Imma kull darba li nipprova nagħmel xi ħaġa dwar din il-problema tagħmel l-istorja. Smajta sinjur tibżax ma' ftit tal-paċenzja. In-nisa hekk magħmula li dawn jinħallu bi ftit kliem sabiħ u ibqa' żguri li jekk itmur għajnhom, ibqa' żguri li tasal fejn trid. Glorja, żibġa kbira xi kliem ħelu zero.
Il-nistenni l-istixtatiħ għal-kem ma nafx għal-gobja tiegħu sabiħ dan. Ara, jina mux l-avukat li kwetari ma biex li konvinċu li l-mara tiegħu imma serra ma għalix naft. Ara messer Nietzsche, ġibtu kapju mija. Iva, hemm qiegħed fidejn Siro u Motti. Ġibu Siro. Għawni dalli għandna li kwiet, Minn dal-kampjun jider li għandha kliwi dajfin ħafna. Iva, jidher xi ftit imdardar ma hu mhix wisq li għamlet. Jider għax għadu srum. Gloria, sibġa kbira tal-ħaġa kemm jaf janalizza u jirraġuna fuq dan l-affarijiet. Milli qed nara minn dal-kampjun jider li martek qed torqod mikxufa bil-lejl għax għalhekk qed tagħmel awlina ndardra. Possibbli bil-lenti ta' kutra ħoxna kieku biss ninnota li qabel torqod tagħmel xi sa'atejn. Arku btejja tredden il-paternoster, ma naħabbek naħseb bagħti bil-kasħa qisha n-nemal. Iva naħseb li diki, ma issa sur avukati jew ħajkollok fiduċja fija jew le. Jew ħadħallini mmexxi kiena u nagħtik rimedju tajjeb u xjentifiku jew le. Jekk tafda fija, allura rimedju wieħed hemm usma minni ħudu. U jekk sa żmien sena martek ma jkollix ibel f'dirgħa, jien ta' raġel li jien nagħtik 2000 dukat. Gloria, sibġa kbira, fetta xejn biex għandi nagħmel, mexxini jien, fik għandu fiduċja għamja u lilek nemmek aktar li nemmen il-konfessur tiegħi. Allura, jekk trid taqqal mara, rimedju wieħed hemm li hu ċert, usma minni ħudu. Din hija taħlita magħmula mill-mandragola dan esperimentajtu jiena ħafna drabi u dejjem ħadem. Ikun ma kienx hekk ikun ir-reġina ta' Franza u ħafna nobli oħrajn bħala kif għadhom salu bil-ġurnata kollha sterili. Gloria, sibġa kbira u dan possibbli. Kif qed ngħidlek messer Nietzsche u inti ħanejlek xorti tajba għax miegħi hawnhekk Firenze ġib dak kollu li hemm bżonn jintefa' fit-taħlita. Tajjeb, mela, u din meta tkun tista' toħodha? Skont il-qamar jidher li... Taraw il-qamar? Le! Imma skont il-qamar jidher li l-lejla wara li kell aħjar żmien sabiex il-kaqqal mara. Jiena se nibqa' b'dak idejja. Tajjeb, mela, lejla m'għandix tkun problema. Mela nħalli fidejk, għamel it-taħlita u jekk jista' jkun għamilha qawwija kemm jista' jkun ħalli żgur tirnexxi. Imbagħad il-lejla qabel il-mara torqod nagħtijielha u jekk ma tkunx toħodha imbellaħħielha. Le, id-doża għandha dejjem tibqa' l-istess. Tajjeb, mela, biex inti tabejn minħalli fidejk. Biss hemm ħaġa waħda importanti li jeħtieġ ngħidlek għax din hija ħaġa serja ħafna. Issa x'inhu dal-lentop? Il-każiba in li dak li jmur magħha wara li jkun xorbu taħlita jispiċċa jmut f'tmintin. Kemm oħra ma jibqax jara x-xeftiera u niesna. Għatel joħduni ġifieri biex nieħu waħda, errid immut. M'għandek xorti se tkun kuntent. Ma jammarrix il-modek, proset kan ħadim nisew. Allura m'hemm xi rimedju ieħor. U mela m'hemm sur avukatara għamel kuraġġ som sod għax għandi rimedju tajjeb ħafna li Inti ġejtli? raqqat lil ħaddieħor magħha. X'nagħmel? Naturalment wara dan imur magħha u jispiċċa infettat bit-taħlita tal-mandragola. Inti kwita xejn u mur ma martek u bla periklu ta' xejn kompja ċekja trid. Ma jammarrix nagħmelha biċċa xogħol bħal dejn. Għaliex? Għax marrix nagħmel il-marti aħbam u lil nifsi barra bil-rum. Sodra avukat ċeltajt ja ħasra konna blekattar għaqli minn hekk. Iġifieri inti lest li tiddubi ta' dak li għamlu ir-re ta' Franza u ħafna nobli oħra bħalu. Dan se veru Diego, ma jla ħaġa il-Madrid bissib biex jagħmel biċċa bluwa bħal dejn għax jekk dak li kon ngħidlu bil-konsekwenzi, żgur li ma jaċċettax u jekk ma ngħidlux ikun qed inqarraq bih u jista' jiftaħ li xi każ quddiem it-tribunal jekk jibqa' ħaj, jew ma rridx idħol fil-kwiet. Serraħ moħħok għaliex laqas biss ikollu ċans għax jilħaq imut. Jekk dik hija problema tiegħek sur avukat tikbita xejn ħalli kollox f'idejja li ħuħsib jien. X'beħsibek tagħmel? Ngħidlek. Ara, mela jiena issa mur id-dar u nipprepara t-taħlita u inti ħuħsib li wara li kell tagħtiha l-martek u ddaħħalha torqod. Imbagħad, xerba sigħat wara li jidlam int jiena Siro u Ligurio nibsu kappot fuq rasna u immorru induru is-suq il-ġdid, is-suq il-qadim u f'kollok dawn kantuniera li teżistu ġo Firenze. U l-ewwel sa x'ħażel insibu naqbżu fuqu. Insoddu l-oħar u norbtuh u ġibuh dritt f'darek. Indaħluh fil-kamra tas-sodda meta martek kurrida, ngħidu x'għandu jagħmel u mbagħad l-istorja tispiċċa hemm. Mbagħad filgħodu għal jisbaħ aqdu u ħorġu l-barra mid-daqqiet ta' sib. Aħsel ħasna sew lil-martek u inti bla biża ta' xejn, hu pjaċir magħha kien trid. Gloria, zibġa kbira! Tal-ħaġeb x'intelligenza għandek! Qed tagħmilli l-aktar bnida ferħan fid-dinja x'wis
probabbli jaħseb tiegħi issa jista' jirnexxi aktar u aktar meta naf li r-re, il-prinċpijiet, il-nobli, is-sinjuri użaw dan il-metodu u rnexxa. Metodu tal-barri. U fuq kollox dawk ta' tribunal mhux se jkunu jafu b'din l-affari. U mhux hekk mintridu jgħidulhom. Biss baqa' battikat oħra. Il-battikata? U battikata kbira ħafna biex ngħid il-mara tiegħek tagħmel biċċa xogħol bħal din. Takes gold. Ma taċċettax anke biex għamlet naqra bibejta li battikata kbira. Sewa qed sur avukati baħanej li kiena rridx ikun miżewweġ mara li ma tagħmilx dak li ngħidilha jiena, aktar u aktar meta din hija xewqa tagħkom u ħattakilkom issa x'naħseb li Gurju. Iva, għal dik hemm remedju. X'inhu dan? Permezz tal-konfessur tagħha. Glorja żibġa kbira. Laħwa x'idea din? Imma neħajra ġew konfessu. Jien in-natura tal-bniedem il-mod kif jaħsbu għall-patrijiet, il-flus. Ma nafx jien probabbli l-mara ma tkunx li tagħmilha biċċa xogħol bħal din ta' fint forsi tisħim il-konfessu. Għal dik hemm remedju wkoll. Il-prot tar-rimedji jedna l-kajdilna. Inġelu lill-omma toħdajja til-patri. Iwa, hekk nagħmlu, omma tagħmel l-kuraġġ. U għażguri li omma taħsibha bħalna. Ngħidilkom x'għamilha inti mur għamel satejn dur u aħna jiena u l-avukat immorru għand omma għax fejn toqgħod u nispjegawla kollox. Niltaqgħu aktar tard, tajjeb? Nixwa, nitra. Kif tidher maħruq. X'ħarbu tagħmel dak kollu? Dor, triq, lem, law, jemmu f'ċi bordel, forsi tinti strek ftit. Kbilla tant, Ferenze. Immorru. Rabbi ftitaqal ħallik mill-erb warra b'dal-ħsieb ma jagħmillek ġid. Miskin gattani jħossi mitluf ma jafx fejn se jkampa ma jafx fejn se jkuf minn hawn minn hemm inkun jittejġ kemm miskin dan qed jibda kollox se jsir Rabbi ftitaqal ħallik mill-erb warra b'dal-ħsieb ma jagħmillek ġid. Dan li se twettaq mhux ħlief sepp tal-parir tagħna qorabel li trix. Aħjar jekk tismana u tieħu l-parir jiġbed jagħti kollox u jimxi ħarir mhux hekk iżdek aqtaħħa daqshekk taf taħdek perfida jew ftit tgħaddi. Aħjar jekk tismana u tieħu l-parir jiġbed jagħti kollox u jimxi ħarir mhux hekk iżdek aqtaħħa daqshekk taf taħdek perfida jew ftit tgħaddi. Imma jiena nafa illi meta wieħed ħaqli jiġi biex jieħu deċiżjoni dejjem jagħżel l-aħjar bejn neħżien. Issa jekk biex jiġu tfal m'hemmx rimedji oħrajn u l-kuxjenza ma tħossix tqila. Allura għażel dan il-metodu. Hekk ngħid jien ukoll. Ara, sinjura, l-aħjar ħaġa li issa tmur u tkellem lil bintek u tispjegalha kollox. Jiena u l-avukat immorru għand il-patri u nispjegawlu kollox aħna u hekk intkom ma jkollkomx għalfejn tikxfu għajnkom. Tajjeb ħafna nagħmlu hekk. Morru mela u jiena immur għand binti Lukrezja biex b'xi mod jew ieħor nikkonvinċiha nwassala anki l-patri biex ikellimha hu. Tajjeb? Isma' Ligurju, inti forsi taħseb kamanda mera u ftieta il-mara tiegħek, imma kieku taf kollox ma taħsibx hekk. Ma niskanta b'xejn għaliex naf lin-nisa kollha huma suspettużi. Mhux dak il-punt. Lukrezja tiegħi kienet l-aktar mara ħelwa fid-dinja. Sakemm darba waħda kien hemm ġara illi qaltilha illi jekk tagħmel weda li għal 40 darba tisma' l-qudiesa tal-ewwel kienet toħroġ qilha.
Il-weda bdieta kieku, imma laqqas laħqet marret 20 darba, taf xejn li wieħed minn dawk il-patrijiet sinjur Allah li qabad magħha u maħabbek il-maratija ma rridx tibqa' tmut, imma mhux sew li minn suppost jagħti eżempju tajjeb jagħmel affarijiet bħal dawn, mhux sew qed ngħid, sew hekk kieku. Issa minn dakinhar Lukrezja tiegħi bdiet iżomm widnejja u għalfejn bħal tal-fenek. U issa tifhem, il-għali saret mara daqshekk diffiċli. U l-weda li kontu għamiltu b'aħsar minna. Jena kont tajt xi flus lill-batterijiet u ma ħafritilhom. Ej xejn, sur avukat, kont qed naħseb, inti ma nsibnex fuq xi 25 dukatux, wieħed jifhem in f'sitwazzjonijiet delikati bħal dawn ikun tejb li ngħaddu xi ħaġa tal-flus lill-patri u nittamaw ħal aktar ma tafx inti tal-patrijiet iħobbuha dik xi ħaġa żejda tal-flus. Aha, żomm fidejk. Ma tafx inti tal-patrijiet il-pup ma kakki jinħilhom u f'sitwazzjonijiet hekk forsi wieħed jifhem li dawn jafu id-dubit tagħna u allura kapaċi titqarra jekk ma tafx tux taf tmur għal għajnhom u allura kont qed naħseb illi importanti illi meta nkunu mal-patri ma tajtx kollox, ma tafx inti raġel bħalek li qatta ħafna ħin imsakkar fil-librerija mal-kobba ma jkunx jaf x'jeżisti fil-ħażin tad-dinja għaliex dan tanti ħawwat li nibża li ħawdilna kollox. X'bessi blek tagħmel, xi tridni nagħmel? Kont qed ngħid forsi meta nkunu mal-patri ma titkellimx jekk ma nagħmellek sinjalijiet. U x'sinjal se tagħmel? Mela għajnejja forsi anzi minnu taf ftit. Inti kemm ilek ma taraħ illa l-intaqsi? U naħseb li 10 snin. Tajb, mela ngħidu li inti tarrax u li ma tismax jekk ma jgħodux leħnu. Għajja b'ukoll ma nsissa rabbejt il-qrum u ma nismax, x'jonqos. Ma dana mhux insibu kaptu tax-xewqa tiegħek u ma twara kollox ċekkiena nkun xi ħaġa li inti ma taqbilx magħha ma jkun ġara xejn. Għajja mela imxi morru, forsi sa fl-aħħar naslu. Jekk titqer, jiena lek qiegħed hawn tiddejjaq xejn. Mhux illum għax qed jistennew. Illum ġejt inżurek biex nisfoga ftit. Għalissa jkun dik il-qudisa li qedlek biex tagħmel il-Madonna. Ħlista? Kif għadli inti, Sinjura? Tajjeb. Hu dan il-fjorin issa u għamel żewġ qudisiet tal-mejtin. Kull nhar ta' tnejn għal xarej sħaqar u żewġ. Bħalma taf dan għadni qed nagħmlu għal ġieħu. Imma jkolli nistqar li l-ġisem jixbet wisq u ma nistax ma nħossniex nirtox xi ftit hekk kif naqbad insemmih. Inti taħseb li għadu fil-purgatorju? Bla dubju. Taħseb li fadallu hemmhekk? Skont kemm kellu xi patti. Mela fadallu. U li kieku taf x'kien jagħmilli? Kemm kienu weġġani? Isma' jiena kemm stajt kont nipprova ma nħux gost. Imma kien jiffittani wisq. Dejjem jinsistu jdejjaqni. Alla jaħfillu. Il-mafra tal-lija kbira, u hekk il-bniedem ma jsibx il-ħin biex jindem, żgur ikollu l-ħin biex jaħseb nubitu sew. Taħseb li t-torok jerġgħu jiġu dis-sena fl-Italja? S-torok x'għandhom jasmu. Jekk ma tagħmel sjad wara donazzjoni, iva. Alla jgħinna u jeħlisna minn dawn l-emejjel ta' xjate. Nitwerwer jien meta nisma' dawn l-affarijiet. Issa ħajkolli l-ħalib għax għandi xi qadix nagħmel. Kif teħles minn dawk il-qudisiet, kellimni ħanerġgħu nagħmlu oħrajn. Tajjeb, mela nitkellmu aktar tard. Tajjeb, mela nisma' minn għandek m'għandux. Meta trid, tux kien trid. Berikli. Kun imbirta. Inti dejjem fis-sibi u fit-talb tiegħek. Grazzi ħafna. Nisa, imna la tmunt il-mara kultant għax xotta xi ftit dan ix-xahar. In-nisa. In-nisa huma l-iktar kreatura li għandhom qalbhom tajba u l-aktar li jdejquk.
Jekk twarrabhom kun qed teħles mill-inkwiet imma titlef il-kumpanija tagħhom. U jekk iżommhom ikollok l-inkwiet u l-kumpanija tagħhom f'daqqa. Għas-sewwa jgħidu ma jistax ikollok laser mingħajr in-naħal. Ej, irġiel, kif aħna? Qed nara sew jintaka Messer Nietzsche. Itkellem għajjat patri għaliex ma tu jisma' xejn. Merħba bikom. Le għajjat aktar. Aktar? Merħba bikom l-għodwa tajba. Xi tridu minn għandi? Mhux ħażin, mhux ħażin. Ara patri għaliex hekk se nispiċċaw inġennu knisja sieħa l-aħjar li titkellem miegħi. Mela, lex għadkom so? Ara, Messer Nietzsche u raġel ieħor tat-tajjeb għandhom mijiet ta' dukati biex jitqasmu għal-karità. Kwina xejn ħobdu kollox, ara ta' kiex kasu għaliex tant ma sarx jisma' għaliex ikun tant jaħseb li qed jisma' u għandu reħobat kollox. Ta' kiex kasu tkellem miegħha. Mela kellimni ħalli jgħid. Biss dawn il-mijiet ta' dukati huma jixtiequ li tkun inti li tqassamhom. Iva, għal-koll. Biss qabel ma titqassam din il-karità importanti illi tgħinna fi problema kbira li nqalaklu l-avukat. Xin? Ara inti lil Camillo Calfucci ma nafx hekk tafu ġiġi in-neputi ta' Nietzsche. Viva, da skulli nafu n-neputi tiegħu dak ma jixfux hekk. Ara dana da sena ilu mar lej Pariġi u peress li mititlu mara martu safa waħdu u allura kellu sakar li bintu f'monasteru li ngħidlek x'ismu aktar tard għax qasal li tiegħek. U maġġara. Ġara illi jew bitraskuraġġi tas-sorijiet jew għax forsi t-tifla kien jilħilha di xi ħadd ħabbilha. Issa, jekk ma nilqawx għal dalawċ, kemm il-monasteru, kemm is-sorijiet, kemm il-familja ta' Calfucci, l-avukat jispiċċaw faw kbir. L-avukat tant qiegħda tinkweta din il-biċċa li wieħed 300 dukat għal glorja tagħna basta ma joħroġ tal-iskandlu. Glorja żebġa kbira dan miġnu. Inti biss tista' salvana, inti u l-badessa biss tistgħu toħorġuhom minn dalawċ. Imma kif? Billi tagħti taħdita lill-badessa biex din inti għal it-tifla sabiex tkorri. Le, stenna, ta' min jassiba minn ċaċor bħal-din. Kemm isir ġid, l-ewwel net jinsab l-nur tal-monasteru. Tat-tifla, it-tifla tingħadda lura lill-missiera, inferħu lil dan Nietzsche u lill-familtu. U wara kemm isir ġid bil-300 dukat, jiena nemmen inkunu qed nagħmlu l-ġid mal-ħafna u dak huwa l-aktar importanti. Serja l-biċċa mhux la kemm taqbad u tajt. Ma dal-oħra kif qed tajt inti fil-verità, veru li jsir ħafna ġid. Kemm għadri? 300 dukat. Mietet, nagħmel kif qed tajdu intom ma jtix ismu l-monasteru, tieni taħlita u xi ħaġa fidi ħajkun naqsam. Sa nemmen li inti dak ir-reliġjuż li dejjem inti li kont. Tajjeb kien għandek il-flus hawnhekk ippreparati 300 dukat. U apparti hekk irid ngħidlek l-isem tal-monasteru. Pero toma, għax kider il-jem, senjura, edda s-sajjaħi minn emmek naħseb li dal-waqt inkommija, hu paċenzja, hu sibtik l-avokata għalix ma nazdax għadu, hu ma għam dal-waqt, għamma għax senjura, naħseb iva li għam għara li La fin wila. It-tifla kemm baqa rasmi. Ja marra li jom kif nixxifni. Kemm baqa rasmi it-tifla? Ma jmurx jitmella. Għalix? Ralla jgħani. Għara jgħal tajjeb, kan fiċċaj tajjeb. Bejt rumx u mġnu, weħed kala. U liħor ma jismax. Imma jek dawn jgħandi fidejja mux folots. Nafx għandi namel bihom aktar minnom it-nejn. Naqli li morti nkellem dik is-sinjura għaliex għandek xara ġdida. Li? Dik is-sinjura dik hemm għandi li binta torrit waħed. Tajjeb, mela dawn il-flus jispiċċaw għat-taxxa. Ċiġifri? Irrid ngħid issak aktar hemm lok biex nagħmlu karità dawn il-flus. Ma karità ssir ma tagħtini inti. U apparti hekk nixtieq kelli tagħtina daqqatit fuq problema oħra li nqarak l-avukat. X'inhi? Xi ħaġa iqsar, xi ħaġa tinqas inkwiet u ta' aktar li ħalik. Li, insomma, li tajdu intom, jina tanzit bit-tlatakom issa li ma nistax tajdilkom le. Bis dwar dan nixtieq nitkellmu rasi u rasek biss. Importanti dak ma jisma'. Le, rasi u rasek il-barra minn hawn immorru fis-sagristija. Marra kif għatani minn ġewwa. Ma palissa binarja u bil-lejl. Jedri qed jew qed noħrob. Glorja sibġa kbira,
Sagram, sabella fien għadna ma xrob jgħidu issa dawk it-tnejn fejn marru. Ħallewna waħdi hawn, ma saraq ma tnagħmel. Ara ħammu noqgħod nistennihom fuq it-sultiet. Mela, mhux hekk sewwa miskin jibqgħu jgħidulu ħaġa li l-patru jgħidulu ħaġa oħra. Mbagħad li Gurjo jrid li Nietzsche jilagħba tatrux. U jeħtieġ li jalaq quddiem għall-ħmerijiet li qal. Alla biss jafala. Bajt nistenna fuq it-sultiet u ma dawk it-tnejn ma nafsar minnu u ma nafx jekk tkellmux fuq il-biċċa tiegħi li naf żguru li mort 25 dukat minn taħt. Ħallewni hemm ħaġġewġ nistenna qiesni ruħ fil-purgatorju. Bejnietna kien qisu t-sok u ħal-malart. Naru ġejni lura. Żena għalihom jekk ma ftehmux fuq il-biċċa tiegħi. Nara fejn taf, kemm idna fitxu sal-kandir janżilna. Tajjeb, issa, għajdu n-nisa jiġu għandi ħankellimhom jien. Sur avukat, il-patri les illi jgħina irrid li n-nisa jiġu. Neħħejt li balla minn fuq l-istonku taħseb li kunt tefhem? Jekk mhux tawwil. Gloria simġa kbira, ħabdit neħlewa taqal. Issa l-aħjar li Gurjot jispjega u jfihem il-mara x'għandha tagħmel għajdu. Fijem li l-mara x'għandha U tagħmel. dak miegħek li taqakkal tal. Inta għaw aktar tard. Grazzi ta' kollox, grazzi. Mela tkun niblaħ taf tkun impotenti għax tibla kollox u tagħmel kuntenti lil dawn li jibdew bla sfruttux